nilqakom għal programm ieħor politiku. Lejla ġew l-istudio miegħi għandi l-kandidat għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew David Aġus. Nirringrazzjak tal-li l-qajt l-istadina tagħna. Grazzi Berka. Mela, x'inhu l-feedback bħalissa tan-nies li qed tintaqa' magħhom naf li qed tintaqa' kuljum u ddur prattikament Malta u Għawdex kollha. Il-feedback li qed tieħu min-nies x'inhu bħalissa? Naħseb li hemm feeling ta' nies li jridu jaraw f'differenza f'dan il-pajjiż u hemm moviment żgħir li hemm ċaqliqa mill-aħħar elezzjoni ġenerali u anke minn 5 snin ilu jiena ngħid favur il-Partit Nazzjonalista u partiti oħrajn. U jien naħseb li hemm dan il-feeling li l-Labour Party jidher li bil-mod il-mod beda jnaqqas. Imma issa rridu naraw ir-raġuni tal-fej u xed iħossu n-nies. Waħda minn naħseb minn l-ikbar problemi semmu li huwa l-ambjent ta' pajjiżna. Hemm oħrajn speċjalment l-anzjani u dawk li għandhom paga naqra iktar baxxa ħanajdula hekk l-għoli tal-ħajja. U bad mod ġenerali żgħażagħ u oħrajn it-traffiku il-mod li biex tasal minn post tal-ieħor. Tieħu il-ħin. Dawk huma the main ones. Isemmu li wkoll li jarawni fuq stazzjonijiet oħrajn, ġejtaw illum jarawni stazzjonijiet privati. U l-PBS ma teġ ma jarawniex pereżempju. Dik jaqsaqsuwilna. U naħseb dina allura bl-ewwel ħaġa rid ngħid ukoll grazzi lilkom li stidintuni għaliex hija xi ħaġa li jekk titwassal messaġġ ma jistax ikun il-gvern jaħkem kollox u kullimkien u jekk tkun għaddej bil-mobile u tkun qed tara xi ħaġa tara riklam tal-gvern tela għalek billboards anke billboards kullimkien mimli. U Alla jbirek il-flus tal-Partit Laburista u tal-gvern ma jispiċċaw qatt bħala reklami imma d-dejn tal-pajjiż ħaġa ħalla jsemmu lin-nies tela sploda u se jisqil lejla 10 biljun. 10 biljun ta' li meta aħna 13 jew 12 sena ilu ma bqajniex fil-gvern 2013 kien 4.5 biljuni. Ġifier daw irdoppjawh. Tajli kien hemm il-COVID, kien hemm COVID u mela le. Però kien hemm is-surplus ukoll u dal-aħħar 4 snin tlieta ħraqna mhux is-surplus l-ftit surplus li żgħar. U anke wara l-COVID. Id-dejn tal-pajjiż sploda, tajdu kif sploda? Hemm diversi raġunijiet il-mod kif jintefqu l-flus. Għandek il-mod ukoll kif inti tħallas il-pagi, għandek positions of trust, għandek numru ta' affarijiet li tkontribwixxu għal dan, però finalment ukoll l-ammont ta' flus il-gvern qed idaħħal. Kif qed idaħħalhom, minn fejn idaħħalhom u fejn mhux qed idaħħal. Jiġifieri jekk inti għandek nies li suppost l-ekonomija miexja. Dik mhux qed tiddaħħal VAT biżżejjed. Dik mhux qed tiddaħħal taxxa biżżejjed. X'qed tagħmel? Kif? U naħseb dawn huma l-affarijiet li nis li ntaqgħu magħhom ikellmuni fuqhom malkim. Semmejt l-ambjent li ħafna nies qed igergru fuq l-ambjent. Volderi naħseb huwa ħadd ma jista' jinnega trabijiet kullum kien toroq magħluqa jerġgħu jinqalgħu wara ġimgħa. Volderi kważi drajni għadi. Ekku dik oħra. Però issa li inti ħireġ għall-Parlament Ewropew nafu li fl-Ewropa hemm targets li huma ambizzjużi ħafna. Hemm min jikkritika saħansitra li huma ambizzjużi żejjed. Però sa 2030 li maħniex nitkellmu ħafna l-bot, qed nitkellmu 6 snin oħra. Eżempju, ħaġa li jridu jagħmlu huwa li l-bini li qed jitla' irid ikun bil-fors energy friendly. Issa naħseb inti bħali skiet assolut mill-gvern da volli laqqas jitkellmu fuq xejn u l-periklu li min qed jixtrellhom fi żmien 6 snin da jekk ikun irid jerġa' jbih jew jikri, jaf ikollu xi restrizzjonijiet hekk ma jirranġax l-affarijiet. Taħseb li għandu jkun hemm kampanja edukattiva biex in-nies għalmenu nkunu onesti magħhom u jkunu jafu x'hemm lest ukoll għalina ġda fl-aħħar mill-aħħar il-gvern iffirma għalihom dawn l-affarijiet. Ironikament fil-Parlament u dawn l-aħħar ġranet konna qed niddiskutu rapport annwali Sustainable Development Annual Report 2022. Blura. U aħna qegħdin 2024. Ivi anka fuq Sustainable Development li huwa dwar l-ambjent, dwar l-arja, l-kwalità tal-arja biex ħanġibu l-fondi, minn fejn ħanaraw li dawn l-affarijiet li tinsemmu hawnhekk issa 7 snin oħra suppost jridu jsiru. Għadna niddiskutu 2022. Diġà dik l-ewwel problema. Għaliex? Għaliex jekk inti qed tiddiskuti xi ħaġa sar 2022, 2023 x'għamel hekk? 2024 mhux aħna nħarsu il-qudiem u waħda mill-affarijiet li m'hawnx ġo dan ir-rapport taf x'inhi? Pereżempju din li qed tgħid inti se tistaqsili. Għanna illum f'dan ir-rapport fejn wasanna? X'irridu nagħmlu u fejn ħammorru?
Mela, għal-risposta għad-domanda tiegħek hija jekk il-gvern m'għandux pjan, min ħajamlu pjan? Jiena bħala membru parlamentari Ewropew nista' għada pitada wara 8 ta' Ġunju li kun jagħt hemmhekk ngħid isma' ejja nagħmlu kampanja dwar di, ma dik għax inizjattiva ta' individwu membru parlamentari Ewropew li ħada. U jekk ma noħodix dik l-inizjattiva ġifieri il-poplu Malti Wawċi ma jkollux edukazzjoni dwar dawn is-setturi kollha fejn wasanna, fejn irridu mmorru u sa dak iż-żmien x'iridu nagħmlu. Jiena niftakarni meta konna fil-gvern biex nitlu fl-Ewropa kien hemm numru ta' targets imma konna minna wkoll kif ħanilħuhom. U għalfejn ma lħaqniex x'irridu nagħmlu, x'tip ta' edukazzjoni rridu waslu biex daħħalna l-ewro ġo dan il-pajjiż. Inti taf jekk hawnx bini wieħed tal-gvern li huwa bl-istess sistema ta' kif il-gvern qed jitlob lil privat u lil individwi biex inkunu sa' 7 sena oħra. Konformi. Għax ma nafx. Jien ma nafx laqqas. Ma jidhirlix li hawn. Niddubita. Jiena ma jidhirlix li hawn issa jekk hemm il-darba l-gvern u stess mhux kapaċi li fil-binjiet tiegħu tkun energy friendly. Aħseb wara isma' la jien ħanajdlek isma' tilbis ġlek u jiena nilbes il-ġlek. Ħajkunu jekk inti trid tagħmel xi ħaġa, evident bl-eżempju. Il-karozzi pereżempju elettriċi. Kemm għandu l-gvern karozzi elettriċi? Kemm qed naħdmu fuq points biex inti jkollok points tiegħek tgħid intom il-Partit Soċjalista għandkom aħna bil-biċċa żgħira tagħna. Issa għamilniha. Fuq id-dar ċentrali għamilna l-panelli. Fuq il-gażini hemm min għandu u ħanżidu. Dik il-biċċa żgħira ta' partit politiku. Iwa allura l-gvern anke llum fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Kemm qed jagħti finanzi, flus lil min għandu l-panelli biex jitjuk prezz tajjeb biex inti titħajjar tagħmilhom. Biex ovvjament aħna ikonna arja nadifa u jkollna pajjiż aħjar. Fuq l-arja nadifa, rapport li ħareġ ftit ilu wkoll jidelli fl-Ewropa aħna għandna l-ara arja li hawn. Il-fatt nistgħu forsi nallaċċaw daqsxejn magħha wkoll di. Kważi mhux sens komun li l-gvern kulħadd jaf li qabad policy li biex l-ekonomija tikber irid ikabbara bin-nies. Naħseb dik illum kulħadd jaqbel inkluż il-gvern. Għanġi jista' jiġħadha. Issa, mhux xi ħaġa komuni li jekk ġo gżira diġà żgħira ħatibqa' ġġib iktar u iktar nies bil-fors l-arja ħad tkun daqsxejn iktar ħażina. Inti jkollok mitruħ ġo kamra mod, ikollok 10 mod ieħor. Dak l-ewwel punt. U naqbel perfettament miegħek, ħanżidek it-tieni. Inqata' d-dawl fis-sajf li għadda? Żgur. Mela nqata'. Għalonna nħabba il-cables, il-cables, mhux hekk. Okay. Ħalli għalissa kif għattin fil-bidu kollet naqalaw it-trinek tal-trinek għalek. Imissa kif għansolvu l-problema? Il-gvern. Zewġ generators. 37 miljun. Biex suppost ikonna l-enerġija. U jaħdmu bid-diesel. U jaħdmu bid-diesel. U daw ħajaħdmu bid-diesel xieġri. Min jaf kemm qalunna u d-diesel ta' qabel jew x'kien kan. Mala kollox qalu kienu. Issa kwalità tal-arja ta' dan il-pajjiż, appart il-karozzi, appart it-traffiku, appart id-diffikultajiet kbar li jeżistin bħalissa għandna sitwazzjoni fejn ħansibu ġew generators li jaħdmu bid-diesel. Biex ikonna kwalità ta' arja għar. U l-nies inti. Ettihom però tort meta jaraw dal-affarijiet. Mala lilek qed jgħidlek isminti għalek u qed tixtri electric car u tagħmel pannelli. Mbagħad ikollok il-gvern iġib generator bid-diesel. Ma tgħidx isma' tgħid ħanqod nagħmel is-sagrifiċċju żgħir jien meta mbagħad xi ħadd il-gvern ħajamel miljun darba għar minni. Għar minna u meta inti wkoll għandek sitwazzjoni fejn jekk tara dan ir-rapport. Tara kemm hawn programmi fih issa ta' fiħlu energy efficiency in public buildings hawnhekk għandek fuq waste prevention, water u mbagħad qatt nimmarkajin fejn huma minn fondi Ewropej. Taf kemm minn fondi Ewropej li jistgħu jintużaw? Għal dawn l-affarijiet bla dubju. Qegħdin nutilizzawhom u qegħdin ngħidu li dawk huma fondi Ewropej għax xi kultant dan il-pajjiż u mhux Malta biss anke barra minn Malta, dak li hu tajjeb u ġej mill-Ewropa jieħu l-proset il-gvern. Dak li ħażin forsi anke jagħmlu gvern teħel l-Unjoni Ewropea. Anke hawn attenti Melker, mhux ġifieri x'imbagħad in-nies jgħidu lek għalfejn ħammur nivvota fl-Unjoni Ewropea meta għandna din iċ-ċirkustanza li il-ħażin kważi kollu ġej mill-Unjoni, mhux veru ħażin kollu ġej mill-Unjoni Ewropea. Anzi, jekk naraw l-ammont ta' flus, jekk naraw il-fondi li ġej mill-Unjoni Ewropea biex
ikonna kwalità ta' arja aħjar, biex ikunu nistgħu jkollna karozzi tal-elettriku dat tip ta' affarijiet. Fond wieħed wara l-ieħor nista' nsemmilek ta' ġifieri fondi mill-Horizon, EU Horizon, kemm trid għandu dan il-programm. EU funded project towards carbon efficiency with AFM buildings. Għadna ħanamluh. EU funded project on the upgrading and of the same administration said ERDF u dak il-numru. Imma għadda qasbdejna. Mela, hemm fondi Ewropej, l-Unjoni Ewropea hija tajba u żgur li hija tajba. Il-problema li l-gvern ma jaqbillux li jiftaħar bit-tajb tal-Unjoni Ewropea għax il-mertu ma jaħdux hu imma jieħdu l-Unjoni Ewropea. U din l-istess ħaġa fil-Kunsillu Lokali. Fl-elezzjoni ta' Ġunju li ġej Melkem mhux biss għandna l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, imma għandna wkoll l-elezzjonijiet tal-Kunsillu Lokali. Għalfejn ħansemmiha di. Għax din hi oħra tal-gvern. Flok jagħti l-flus il-Kunsillu Lokali biex il-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi jagħmel affarijiet tajbin għas-Siġġiewi. Ma jagħmilhomx il-Kunsill għax m'għandux il-flus. Jiġi l-gvern u jagħmellek it-sunter, joqgħod jagħmellek l-affarijiet biex iħu l-proset minn in-nies. Issa l-Kunsillier għaddejqu. Anke l-membri parlamentari Ewropew tal-Labor iddejqu ta' minnhom laqsu ħerġin jerġgħu, imma ħalli dik. Issa l-Prim Ministru qed jgħid, ara ħanaraw x'għandhom bżonn il-lokalitajiet. U ħanamlu font biex intuhomlhom. Imma issa ta' qabel l-elezzjoni. L-elezzjoni. Mhux hekk. U allura anki hawn l-Unjoni Ewropea għandha ħafna tajjeb. U rridu waħda mill-affarijiet li nixtieq nagħmel hija li nimmarketjaw iżjed x'qed tagħmel l-Unjoni Ewropea direttament għan-nies li din ma ssirx Melkem ta'. Jiġifieri naħseb li waħda mill-affarijiet li rridu nagħmlu bħala pajjiż hija li nżidu l-marketing ta' xi tfisser l-Unjoni Ewropea għan-nies. Ġifieri l-bdiewa Maltin li wara 40 sena ħarġu jipprotestaw. Kienu jafu, żammewhom informati se jiġri, kien hemm dialogu magħhom, kien hemm min qabeż għalihom, kien hemm min tkellem għalihom, kien hemm min qabel ma daħlu direttivi jew qabel ma daħlu regoli tal-Unjoni Ewropea, tkellem magħhom u rajna dik kif ħataffettwhom. Għax waħda mill-affarijiet li għandi f'moħħi u qed naħdem ħafna dwar u nixtieq nipprovi Melkem. L-Unjoni Ewropea ma tistax tkun one size fits all. Dik naħseb xi ħaġa li importanti. U xi tfisser li ma tkunx one size fits all. Jiena li beż dan il-ġlek. Wix probabbli jekk inti ħlilek ma jiġikx. Imma jekk inti tini l-ġlek tiegħek u nirbsu jiġini kbir. It-tnejn huma ġlek, it-tnejn idru puliti bih, inti għandek ġlek għax huwa is-sajs tiegħek u l-Ġermanja għandha regoli tagħha għax hija pajjiż kbir. Aħna bħaljiż żgħir bħal Malta nilbsu l-istess ġlek bħal-Ġermaniż imma nagħmlu ħalfit tagħna. Aħna gżira. Aħna mhux bħal-Ġermanja biex imorru mill-Ġermanja għall-Awstrija naqbdu karozza u naslu. Mhux hekk. Aħna rridu jew naqbdu ajruplan, jew naqbdu vapur u mmorru. Mela mhux kull ma huwa tajjeb għall-Unjoni Ewropea għal pajjiżi tal-Unjoni Ewropea huwa bil-fors tajjeb għalina. Volderi inti qed nifhmek sew, jekk li hu mhux ħadħalli sa dik il-libertà il-pajjiżi li ċertu deċiżjonijiet jibqgħu jittieħdu minn għandhom. Ħajkun hemm il-problemi. Ma jistax ikun. Mhux biss iva, mhux biss dik imma li hi tadatta il-policy tagħha għall-popli tagħha. Jien Ewropew daqs il-Ġermaniż. Jekk b'dik li ħadd tagħmel l-Unjoni Ewropea l-Ġermaniż ħajkun qiegħed jiggwadanja 10. Imma jien bħala Malta niggwadanja 5 mill-istess ħaġa. Mhux aħjar l-Unjoni Ewropea tara kif ħadd tagħmel biex anke niggwadanja 10. Billi tismani, ngħidilha x'għandi bżonn u li tini dak li għandi bżonn. U fondi għall-Unjoni Ewropea hemm ħafna fondi. Qabel niftakar meta tħanna fliu kienu isemmu ħafna dawk id-derogi li konna għamilna biex dik. Dawk għadhom jeżistu jew il-gvern tant kemm qed jitfa' nies inkompetenti li l-affarijiet jgħaddu qas ikunu jafu li għaddew imbagħad meta ir-regolamenti jgħidu nisma' mill-ewwel ta' Ġunju tridu tagħmlu hekk. Imbagħad ħafna panik. U diġra naħseb tal-bdiewa. L-Unjoni Ewropea għandha 3 fażijiet ta' diskussjoni. Ġifieri mhux il-membru parlamentari Ewropew biss. Qabel għandek iż-żewġ strutturi l-oħrajn tal-Unjoni Ewropea li waslu biex jibdew liġijiet. Inti għandek il-Kummissjoni u għandek il-Kunsill tal-Ministri. L-ewwel hemm jibdew l-affarijiet iktar mill-Commission mill-Ministri. Imma il-Ministri tagħna, il-Ministru tal-Bdiewa tagħna, responsabbli mill-bdiewa, il-Ministru Edukazzjoni, meta ma jkunux Malta jew fil-Parlament Malta jkunu msefrin Brussels, jew forsi Strasburg jew x'imkien ieħor, suppost imorru bin-nies tagħhom bl-esperti biex jaraw dak li kont ikun propost. Biex jaraw kif ħajaffettwa l-pajjiżna. Għalfejn minna dar Malta fi Brussels. Għalfejn hemm dar Malta.
biex naraw xem liġijiet u x'ġinu ġej. U naraw kif jaffettwaw lil pajjiżna. Imma hemm nies kif inti hemmhekk li verament qed jaraw dak li kif ħajaffettwa l-pajjiżna u jekk qegħdin jagħmluh. X'jiena ċert li hemm min qed jagħmel xogħol. Ejja, mhux hekk. Lill-Ministri tagħna qed jasal f'communication. U l-Ministri tagħna kif ikollhom dik il-komunikazzjoni f'idea, x'qed jagħmlu? Jew qed iħallu kollox għaddej. Jista' jkun jagħmlu xogħolhom, daw il-Ministri hawnhekk jeħel kollox. Iktar xi ħaġa hekk qed jiġri. Imbagħad iridu nifhmu wkoll għandna step ieħor. Għandna l-Parlament Ewropew. Imma aħna 6 minn 700 nista' ninfluwenzaw għax qegħdin fi gruppi kbar. Is-Soċjalisti u l-IPP. U nistgħu ninfluwenzawhom. Imma irdu ninfluwenzaw billi jkollna l-position paper ta' Malta b'saħħitha u tajba. U jiena xi kultant hemmhekk ninkwieta jekk kollokx il-position paper ta' Malta verament quddiem kulħadd biex naraw li nieħdu verament dawk id-deċiżjoni li għandna bżonn u fejn għandna bżonn nwaqfu. Nwaqfu. Aħna il-President tal-Parlament Ewropew hija Maltija. Aħna għandna kummissarju fl-Unjoni Ewropea daqs kull kummissarju ieħor. Aħna għandna Ministru daqs kull Ministru ieħor. M'għandna xejn inqas aħna minn ħadd ieħor. Allora għalfejn għandna nbagħtu bħala pajjiż. Imbagħtu għax ikun hemm l-kompetenza, għax ikun hemm min mhux qed jieħu deċiżjonijiet tajbin. Ħansaqsik daqsxejn xi ħaġa lokali, hawn ħafna nies. Qed jixtru LEE biex jagħmluhom recreational biex jagħmlu picnics u hekk. Dan ovvjament minn qalet inħadem u kienet qed tittina l-ikel għall pajjiż qed tinqeleb prattikament biex wieħed jieħu pjaċir fiha. Taħseb li il-gvern għandu jinċentiva biex tibqa' tinħadem l-art ħalli jkollna l-prodotti tagħna u qed ngħidan jiena fl-isfond li kellna l-problema tal-COVID fil-gwerra li kien hawn insomma għadha għaddejja. Jista' jagħti il-każ li l-qudiem ikun hawn xi problemi kif fil-fatt kien hawn ovvjament inti transportation u dal-affarijiet kollha. Għax il-bdiewa l-argument tagħhom huwa isma' aħna mill-ħaxix naqalgħu ftit flus, allura min għandu ħafna li qed jiddeċiedi jgħidlek hekk ituni 150,000 tal-qanbiħħa. Taħseb li għandna nieħdu ħsieb li l-art agrikola tibqa' tinħadem biex ikonna anke l-prodott lokali. Il-problema hija li kemm ħajkonna bdiewa anke jekk intuhom dak li jixtiequ jibqgħu jaħdmu. Bdiewa. Għax id-diffikultà li inti taħdem fl-eliq tagħna bil-temp kif inhu llum u l-ħli hemm qed jinkoraġġixxi żgħażagħ tagħna to take it up. Mela rridu nagħmlu sforz doppju. U rridu nagħmlu sforz doppju biex ma jiġrix propju dak li jiena ħansejjaħlu is-serq tal-eliq tagħna minn min irid. Issa jien m'għandix problema li Malcolm u David jixxu għalqa u jien u inti ingawdu pajjiżna sabiħa. U jekk nagħmluha Aħjar milli jagħmluhom fl-ħtija. Aħjar milli mhux hekk. Jiena li nżommu l-ambjent Malti karatteristiċi Maltin tajbejn, I'm all for it. Imma l-problema tiegħi mhux dik, il-problema tiegħi kemm ħajkonna bdiewa llum li għada ħajsibu ħarsu warajhom u jgħidu min ħajħodda dil-għalqa tiegħi. Min sa jkabbar? Min sa jiżra? Għaliex il-diffikultà tiegħi li naħseb li dak il-persuna li jiġi u xi fuq jgħidlu għandek 150,000 għal dak kollu. Jgħid, stenna, it-tfal tiegħi sar tabib, ieħor avukat, li ma jriduhomx. Kuġini, m'hemm ħadd. Issa, jiena nifhem li huwa aktar faċli jew aktar komdu forsi għal dak li jkun isir avukat, isir tabib, isir teacher u jaħdem li ma xejn ħażin, imma għandna bżonn li l-bdiewa tagħna u min miż-żgħażagħ tagħna irid isir bidwi nagħmlu ilu faċli. Ninċendefa mhux inkisru. Kif? Dan għandu inkam li tkun ċert li ħajkollu. Jiġri bil-Maltem ħaġa oħra. Issa mhux qed ngħidlek inti il-flus ma tagħmel xejn. U mhux ovvjament. Imma jekk il-prodotti hekk ħaddaħlu fil-pitkalija u ħajġib €1. Dak il-€1 inti ħatgħix. Dak il-€1 inti ħadħaddem il-makkinarju li għandek bżonn ħatħallas il-gas, id-diesel, whatever li għandek bżonn. Mhux nagħmluhom il-solar panel imma insomma. Imma nistgħu nsibu bilanċ. U jiena naħseb li rridu nsibu bilanċ billi npoġġu madwar mejda. Ma dan is-settur jiena appoġġejt bil-qiegħda ma dan is-settur flimkien ma' Tony Bezzina u anki mal-kap Bernard Grek u oħrajn u fimna x'iridu. Ma jistax ikun li inti pestiċida li l-Unjoni Ewropea ma tħallikx tuża, ma jimpurtax.
Imma jekk indaħħal prodott mit-Turkija, jew indaħħal prodott minn x'imkien ieħor, il-pestiċida dak jużah. Imma sorry. Unfair competition. Mela li ma tħallinix nużah. Però għamel ċara li prodott b'dak il-pestiċida ma jidħolx fl-Unjoni Ewropea wkoll biex inkunu equal. Fodlen taħseb li wieħed mid-difetti li jikkritikaw ħafna li ġieli jkollha l-argument huwa tajjeb. Ħadd tagħmel xi ħaġa tajba, imma mbagħad biex tatwaħ ġieli jew ħabba xi jaġlu, jew fil-verità nuqqas ta' prattika ġdi. Għalija sens komun kif qed inti, jekk il-pestiċidi mhux tajjeb biex jużaħ il-bidwu jew. Kif minn barra li u tħallih jidħol. U kienet parti mill-protesta. Le, se jkun ikun hemm forzi ju. U għalhekk irridu li aħna ikollna nies jirrappreżentawna li m'għandhom l-ebda strings attached ma' ħadd. Xejn ħa nispjega għalek. Inti dak il-prodott li diħel mill-Unjoni Ewropea u li għandu l-pestiċide ta' minu. Milli ma pajjiż ġej. Minu warajh. Ta' kollha rridu narawhom ta'. Żgur le, ma mhux jekk ikun hemm interessi. Ġifieri l-interessi kbar li jkunu hemm irridu niffukaw għalhekk irridu nies li jirrappreżentaw il-pajjiżna u ministri u anke jiena ngħid kummissarji, kummissarju bħalma kellna Joe Borch bħalma kellna John Dalli bħalma kellna Helen Dalli li jkunu ta' fibra u ta' valuri. Għaliex kellna ċirkostanzi fejn il-miljuni tibda tarhom ħirġin minn kull imkien f'numru ta' ċirkostanzi u mhux kollox faċli fl-Unjoni Ewropea laqqas. U allura jekk int għandek interess li ddaħħal dak il-prodott bil-pestiċida minn pajjiż partikolari. U wara naf li hemm Mr. X jew Mrs. Y jew Company X jew Company Y. Ibagħat il-bidwi Malti. Ibagħtu l-bdew Ewropej. Mhux taf xejn bad jirvellaw il-bdew Ewropej. Le mhux ikollhom raġun. Mela llum mhux kulħadd ħobs minn ħallu jieklu. U allura anke hawn irridu naraw li jkollna istituzzjonijiet li jkollna Unjoni Ewropea b'saħħitha. B'saħħitha bil-valuri ta'. B'saħħitha mhux billi ngħidu forzi tal-armi, anke dik nistgħu nitkellmu li tkun armata mhux dik. Li nerġgħu nibdew indaħlu l-kunċett ta' valuri fl-Unjoni Ewropea fid-diskussjoni, Melkim. Li tlifnieh dal-aħħar ta'. Jiġifieri jiena niftakar il-Juncker bħala President tal-Kummissjoni kellu linja Juncker. Kellu linja Juncker li kienet demokristjana. U li bil-mod il-mod forzi oħrajn bdew inaqsuha. U issa dal-aħħar xhur u snin qed naraw il-far left u l-far right jikbru. Social market economy fejna. Li inti kollok m'għandix problema li tkabbar inti bħala business u li jkun tajjeb u Ma ovvjament li tgawdi l-pajjiż. Tajjeb. Imma mhux biex igawdi l-pajjiż, il-pagi li tħallas. Il-persuni li forsi aħna bħala pajjiż għandna 2% suppost tal-ħaddiema tiegħek ikunu persuni b'diżabilità. Daw x'qed nagħmlu? Jiġifieri qegħdin naraw li nagħtu pagi tajbin, kundizzjonijiet tajbin u nagħtu saħħa lill-unions ta' pajjiżna biex verament nollu l-livell Ewropej, inkomplu nolluh. Issa ngħidu kollox l-Ewropa bħala kontinent, bħala wieħed mill-aqwa. Ġifieri, okej, mixjien il-qudiem hemm ħafna qar minna u jippruvaw jiġu u jidħlu fl-Unjoni Ewropea għax għandna standard of living aħjar, imma nistgħu nkomplu ntellawh billi il-politika tagħna jkun hemm min jitkellem anke fuq di tkun mibnija fuq valuri li aħna nemmnu fiha mhux. Għax inkella jaf ħadd tkisser l-Ewropa aktar milli nimxu l-qudiem jkun hemm il-periklu. Għaliex jibdew deħlin filosofiji u ħsibijiet populisti u kollox jgħaddi. Far left, far right, kollox jgħaddi xejn mhux xejn. Li ma jlied faċli sabiħ. Jienek li jiġu tfalti għajru ċikkulata u intihom, u titu ċikkulata uħra u intikom, titu ċikkulata Le, tikolx spaghetti u da, anzi jew laħam, hu ċikkulata, kam jgħu pjaċir tfal, imma ċiġri, u ġikta zaq, jaqlawm sninhom ħaġa uħra. Droga, mela le, u droga kem tridu. Droga ċiġri. Ċiġri Melkim. Tibda kollha sa ovvjament is-soċjetà u anke l-Ewropa ħadbati fil-verità mbagħad. Issa, problema oħra li qed naffaċċjaw relatata wkoll mal-ambjent fil-verità. Kien hemm żmien jien meta kont żgħir kont niftakar kien ta' spiss ifur id-dranax fil-baħar. Issa mbagħad ġie żmien fejn tranġaw l-affarijiet u bifer u rari konna nisimgħu biha. L-aħħar tista' tgħid sentejn tlieta, erġajna sa dil-ġimgħa stess jaqbdu daw jiftħu dranax darbtejn tlieta fil-ġimgħa għal ġol baħar. U fatt li mill-Ewropa ħadna miljuni ta' fondi biex ikollna sistemi ta' dranaġġ fejn jista' jissaffa. Issa inti jekk tkun elett
ħatara li il-fondi li jattiħu Malta, ovvjament iktar ma nistgħu nieħdu dejjem aħjar. Imma li jintużaw sew u li jollu l-istandard tagħna ġina li ma tagħmel sens tieħu dak il-miljuni kollha u qed nispiċċaw toroq iktar imkisri ma qatt qabel. Il-baħar minn l-dranaġġ. Imma hemm xi ħadd accountable ġol Ewropa li jara. Qabel ma mmorru fl-Ewropa. Issa mmorru fl-Ewropa. Imma ejjew nifhmu. Inti għat li sa 10 snin ilu dil-problema kien iċċem għax inti ma kontx qed tara dranaġġ fil-baħar kien hemm solvewa għaliex użajna l-fondi tal-Unjoni Ewropea u għamilna anka ilma li jistgħu jużaw il-bdiewa. Second class water, mela. Imma mitej ma ninsewx li tal-Gvern Laburista u x'għamel Malkim? Kabbar il-popolazzjoni. Għallek isma' inti għandek dar li din id-dar tista' twaqqaħħa u fejn qabel kontu toqgħodu inti l-mara u żewġ tfal, illum tistgħu tibni flats. Tajjeb hija ta' għalija. Personali, mhux hekk. Mhux hekk. Għajt id-dar. Dawk huma l-ftit nies li ġew sinjuri, vera. Dawk huma dawk li għaluna sinjuri żgħar. Mela, tajjeb. Imbirikolhom kull 1 cent li qalaw. Imma ejja niftakru li dik id-dar kien għadha ħirġa katusa. U minn dik il-katusa kien ħireġ id-dranaġġ ta' 4 min nies. Jekk itwaqqaj dik id-dar u minn floka inti bnejt flats u issa flok 4 min nies għandek 16. Mhux iktar. Ngħidu 16. Mela dik il-kanna li kienet tieħu 4, iżda tieħu 16. Dan post wieħed. Sekk inti tmur għall-oħrajn u aħna il-popolazzjoni ta' pajjiżna kibret u żdiedet għaliex hekk il-gvern li kabbar il-popolazzjoni Maltin, barranin, Ewropej, turisti. Mela inti dawn il-kanen tagħna li għandna li ħajmorru biex finalment jaslu biex issaffa dranaġġ ħadd laħħaq. Mhijiex ħadd laħħaq. U mbagħad jiġri. Jisparixxu għal ġol baħar. Kollu dranaġġ dak li jmur fil-baħar laqas kollu dranaġġ għax inti għandek sistema fejn tlaħħaq imma xorta titfall barra li jkun dranaġġ imma jkun purifikat. Mhux jekk li mhux ħajamel dik wara dak li jingħata lill-bdiewa. Sa mhux il-kulħadd tajtu il-bdiewa għax din oħra suppost nagħtu l-ilma lill-bdiewa qas wasanna. Semmek. Biex inwaslu l-paqissa naqalgħu t-toroq. Muraw iż-żurri xem waraw. U wara ġimgħa u ġieli qed jaqalgħu wara ġimgħa li jitlestew, ma nafx. Il-problema hija il-nuqqas ta' planning hu. Mhux għax m'hemmx fondi Ewropej, jew l-Unjoni Ewropea ma tkunx bajnejha daqshekk fuq x'qed jiġri, imma rridu nifhmu li jekk inti dan il-pajjiż tmexxa b'sistema fejn kibberu n-nies, allura minn triq li suppost fiha 50 persuna, illum għandek 200. U jridu l-ilma, jridu d-dranaġġ, jridu id-dawl. Id-dawl? Problema, inqata' d-dawl, mhux bil-fors. Jekk inti għandek iktar nies Iktar domandu, normali. Normali, mela ta' umur tiġi tajlex. Il-cables. Wara, mux hekk. Wara 50 sena. U 37 miljon għal-ġenerator, ma nafx waslu, xi qalu li jista' jkun li bdew. U kienet għaltinna l-Ministru kollha ħanibdew nbiħħu d-dawla aħna wkoll. Ma nafx jiena. Which is which. Issa hemm kritika l-issi lejli ju, u naħseb għandhom raġun il-nies fuqha di, li kultant jinqataw daqsxejn mir-realtà tal-bżonn tan-nies u naħseb jien huwa fondamentali li jkun hemm MPs li jkunu saqajhom mal-art u jisimgħu lin-nies. Waħda minnhom kienet eżempju waqt li kien hawn il-problema tal-għoli tal-ħajja u hekk kienet qisha mod artifiċjali għax daw lew ħabba l-gwerra, ħabba l-Covid, x'għamlu żiedu l-loans u l-loans ta' min kellu il-home loans u dal-affarijiet ir-rata u għaliet allura kellu jħallas iktar. Issa n-nies ittihom torda minn ikollu loan ta' 700 jibda jħallas 850-900 jgħidlek isma' ħieli dili ju. Allura jekk mhux ħanoqogħdu attenti. U li ju tkun iktar isa timxi b'kawtela biex minn hu żgħir fil-verità jibqa' jkollu l-għajnuna neċessarja biex ma jissallabx. Taħseb li jista' jkun hemm pajjiżi oħra li jagħmlu bħall-Ingilterra mbagħad. Mill-feeling li għandi jiena u mill-kuntatti għalien li ma naħsebx li jkun hemm pajjiżi li jagħmlu bħall-Ingilterra, ġifieri joħorġu barra mill-Unjoni Ewropea, ma naħsebx li naħseb imma hu li qed jiżdied is-sentiment tal-far left u far right fl-Ewropa. U daka huwa perikolus għax hemm prinċipji perikolużi fil-far left u Però taħseb iridu jisimgħu minn hemm fiċ-ċentru. Il-concerns tan-nies. Jekk iċ-ċentru jkun hemm nies li jridu jisgħu n-nies. U għalhekk għandna l-elezzjonijiet. Issa
li Roberta Metsola narawa minn pajjiż għal ieħor sejra, kun ngħidu ma dik kif mhux qiegħda Malta marret Lisbona u marret hemm u marret jekk mhux ħajkun hemm xi ħadd li jitkellem bil-vuċi Ewropea. In-nies kif ħajrelataw lihom mal-Unjoni Ewropea? U naħseb dak li provat tagħmel Roberta Metsola f'dawn l-aħħar xhur kien li tniżżel l-Unjoni Ewropea lejn in-nies. Issa s-suċċess ikun mill-ewwel le. Imma l-fatt li żgħażagħ l-Università iltaqgħu mal-President tal-Parlament Ewropew, bdejna. Juncker hekk kien jagħmel. Von der Leyen bdiet. Għada naqra. About time. Iva, imma ħanajdlek għalfej. Għaliex jiena naħseb ma tistax tħossok komdu f'dak is-siġġu. Aħna rridu nagħmlu membri parlamentari Ewropej, aħna l-Ewropej, irridu nagħmlu dak is-siġġu li tkun fih issa von der Leyen mill-Partit Popolari Ewropej, ta' ġifieri tiegħi stess. Irrid nagħmelula jien stess, diffiċli biex tkun fuq, mhux diffiċli biex tieħdu, imma meta tkun fuq dak mhux komdu, titqum li minn hemm u tiċċaqlaq. Roberta tagħmelha. Issa xi ġwara elezzjoni dak naraw. Imma irrid ikollna personalitajiet li meta tħares lihom tippikċerja l-Unjoni Ewropea. Jekk l-Amerika bit-tajjeb u l-ħażin għandek il-President Amerikan. Issa jekk ikun xi wieħed jekk ikun issa naraw. Imma inti f'moħħok għandek xi ħadd. Ir-Russja għandek xi ħadd. Ċina għandek xi ħadd. L-Unjoni Ewropea rrid ikollha fejs. Ħalli jekk int għandek concern, isma' jien mort saqsejt xi ħadd, mhux jien min ħassas l-Unjoni Ewropea. Issa l-Parlament Ewropew naħseb beda jagħmel da, irdu nżiduh. Jien ngħidlek anke Malta rridu nagħmlu għadi l-ħaġa li inti kollok l-istituzzjoni tal-Parlament aktar voċifera milli llum, fis-sens. Għamilna żmien il-Parlament ma kellu l-ebda kuntatt man-nies. Beda jagħmilha meta kellek speaker lil Lawrence Gonzi, kompla jżida Anġlu Farrugia. Anġlu Farrugia irnexxielu jiftaħ il-Parlament ħafna aktar, ovvjament imxejna l-post ġdid, imma jiġu l-istudenti, jiġu tal-climate change, jiġu tal-anzjani. Huwa miftuħ fil-verità. U għamel dialogu. U naħseb irridu nstannu ħorġu mill-Parlament u mmorru anki aħna għand l-studenti, immorru aħna għand in-nies u nispjegawlhom x'inhu l-Parlament Malti. U bħalma nagħmlu dik hawn Malta, jien irridu naħseb nagħmlu dik ukoll fl-Unjoni Ewropea. U allura jekk jiena tinħoss li dik il-miżura li ħadet l-Unjoni Ewropea teffettwani ħażin, inkun nista' ngħidha buċċi mill-qudiem mhux biss il-membru parlamentari eletti pajjiżi, imma mur direttament l-Unjoni Ewropea. U ikolli risposti. Importanti li jisimgħu, ovvjament. Jekk mhux se nagħmlu s-siġġu ta' dawn in-nies fl-Unjoni Ewropea diffiċli, fis-sens diffiċli, isma' qed jagħtu każ daw in-nies, isma' kif ħadna dik il-miżura ara naqra x'effett kien hemm. Kif il-bdiewa tkellmu, ara x'effett kien hemm. Issa għandna bżonn nagħmlu kif għamlu l-bdiewa fl-Unjoni Ewropea, jekk ikun hemm bżonn tagħmilha. Imma għandna bżonn naslu sem jekk nisimgħu jkollna dialogu melki ma jkunniex għalfejn. U jiena naħseb waħda mill-affarijiet li nista' nagħmel differenti u nżid ma dak li qed jagħmlu David Casa u anke Roberta Metsola hija li jkollna vuċi aktar soda ta' numru ta' rappreżentanti Maltin li m'għandhomx din il-vuċi fl-Unjoni Ewropea. Mela, inti nafu koll li għandek qalbek ħafna l-isport. Ċajta. Ħafna. Ma tiegħek polars. Aħna l-estis. Issa, jekk tkun elett inti fil-Parlament Ewropew, ħadd tagħmel mod biex f'Malta jibda jkun iktar fondi fejn jidħol l-isports. Li l-isports jista' jkun professjoni għax fil-verità, ifhimni, tista' tkun professjoni u jgħin ħafna l-isports, I mean, xjentifikament juri li minnu attiv fl-sports jimra tinqas, ikollu inqas mental health problems, inqas depression, u fuq kollox jibqgħu il-bot mill-vizzju ta' droga. Naħseb li ħanibda żewġ affarijiet u grazzi ta' din id-domanda fuq l-isport. Jiena żmien ilu ma nafx jekk tiftakarx inti mal-bieraħ u l-bieraħ tlula żewġ minn nies differenti qalu li jien ta' fajfeħ nivutalek. Għalli jien illum nista' nara l-futbol fejn irrid. Fakkarni jien. Għalli wejja, għalli inti konġibt li l-futbol Ingliż, jew futbol Taljan, futbol Ġermaniż, jew Spanjol, m'hemmx għalfejn ikollok dak tat-Taljan u l-ħor tal. Għax kienu jagħmlulna da servizz jieħduh tal-Ingliżi. Liħor jieħu tat-Taljan. Għattara, sa di għamilta, meta konna fil-gvern għana il-fuq minn. Żgur ilha ħafna. Right?
U let us watch football kont għamilta u ħalluna naraw il-futbol kullimkien. Mela jena x'għandi dan is-servizz ma narax il-futbol Ingliż u x'għandi dan is-servizz ma narax il-futbol Taljan. Issa nistgħu naraw Kollhom kien. Imma fl-Ewropa kellna nitħabtu. U kellna nifmu li inti biex tagħti ir-rights tittirsi issa dak biex naraw television. Kemm hu iktar għaqli li nagħmlu ċertu tip ta' fondi u nżidu mal-fondi li għandna f'pajjiżna biex ikonna aktar nies u nistgħu norbtuha mal-saħħa, mad-droga, mal-mod kif inti tista' tgħix a healthy lifestyle ġo l-iskejjel tagħna u niżgħu żgur fondi Ewropej enormi li hemm fuq dan l-aspett dak wieħed mis-suġġetti li jien sa naħdem fuq mhux hemm biss għax jiena dana tal-isports ħanidħol ħafna fuq. Jien ħanidħol ukoll fil-qasam tal-ħaddiema. Għattlek diġà tajtek indikazzjoni, l-indikazzjoni li jien irrid iktar a social market economy li aħna ikonna mela le il-businessman tagħna li jiflorixxi, però jdu nieħdu ħsieb il-ħaddiema tagħna li naraw li jkollna taħriġ għall-ħaddiema tagħna Melkin. Li għandna fondi kbar Ewropej li mhux qegħdin nutilizzawhom biex inħarġu lin-nies tagħna. Jiġifieri jiena nasal biex ngħid jekk wasal xi żmien li kważi b'mod tassattiv, jiġifieri b'mod ta' bil-fors, in inverted commas, kull ħaddiem jaħdem fejn jaħdem irid ikollu sija satej 3, 4, 5, 6 ġurnata jumejn 3 fis-sena ta' taħriġ. Flimkien mal-unions. Fil-fatt eżempju l-accountants u t-tobba jkollhom għax iridu dejjem taġġorna ma' imma jekk inti Clark, le, jekk inti taħdem fuq computer. Fil-verità anke qabel jekk inti driver. Qabel kellna waiters eżempju tal-livell li ħafna. Imma training kien kontinwu ta' tiġib iċ-ċertifikat kif suppost mhux taqbad tmur u tgħidu iju ħammur. Jekk l-argument nżidu xar di driver titgħallem l-Ingliż. X'hemm ħażin? Li inti nkajk ġib turist u waqfek taf titkellem l-Ingliż. Iwa tajdin għandi 55 sena ħad titgħallem x'ħad titlef. Illum għandek il-medja tagħna kollu. Titgħallem kif trid illum. U allura jiena naħseb li huwa importanti li l-aspett tal-ħaddiema, l-aspett ta' żvilupp tal-ħaddiema, l-iżvilupp soċjali u l-isport li naqduhom flimkien għaliex ħa naqadlek il-ħaddiema mal-isport. Għandna jkollna momenti li l-ħaddiem jingħata ħin biex jagħmel attività fiżika anke fuq il-post tax-xogħol. Jiena mort postijiet tax-xogħol u naralhom li għandhom żewġ biċċiet ta' ġim, għandhom fejn jistgħu jilagħbu it-table tennis, għandhom fejn jistgħu jilagħbu d-darts, mhux kulħadd għandu. Nistgħu nużaw fondi Ewropej biex naraw li l-postijiet tax-xogħol tagħna kollha le fabbriki nistgħu ma tistax tagħmel dejjem, imma l-ambjent ta' madwar il-fabbriki nistgħu nirranġaw biex jekk għandek kwarta break ħadd ħobs ħriġt forsi mill-fabbrika u mort imxejt pass. Imxejt dak il-pass ta' kwarta. Naru fondamentali li. Għandna fejn. Mela, ixi oħra importanti fl-elezzjonijiet donnu tal-Parlament Ewropew għed naqra mhux ħażin dik tal-abort. Kien hemm riżoluzzjoni li prattikament jixtiequ li l-abort jidħol bħala dritt tal-EU Charter of Human Rights. Cyrus Engerer huwa favur, Alfred Santa Stiena l-oħrajn jidhru kulħadd li vvota kontra. Inti, biex taħseb fuq dil-issue, nfakru wkoll li Malta kellha deroga fuq għadi li meta tidħol fl-Ewropa jiddeċiedi biss il-pajjiż mhux l-Ewropa. Inti dan taraħ eżempju mbagħad intħil żejjed mill-Ewropa li jqogħdu jidħlu f'dawn l-affarijiet. U dak l-imbirek one size fits all li da jridu l-kulħadd l-istess. Mela, l-ewwel ħaġa ara kemm importanti li jkollna nies li jkunu fil-Parlament Ewropew li jkollhom il-valuri li int u jien nemmnu bihom. Għaliex naħseb li din hija importanti li inti tittifhem li kellek Malti li mar jippromuovi u mhux hekk u Right Cyrus Engerer li huwa parti mill-Partit Laburista. Kellek ieħor li sparixxa, ma derx. Ħafna drabi. Jew Stiena u tnejn l-oħra votaw kontra. Dak hu il-mod kif il-Partit Laburista jaħdem. Jipprova jinoġob ma' kulħadd. Imma meta aħna tħanna fl-Unjoni Ewropea taħt il-Partit Nazzjonalista, għamminija ċara li hemm deroga ċarissima li din hija xi ħaġa li jiddeċidiha l-pajjiż. U ħana jitħaġ oħra. Il-Partit Nazzjonalista għandu
il-prinċipji bażiċi tiegħu approvati mill-Kunsill Ġenerali li ma jinbidlux ħlif mozzjoni li tibdel dan kollu f'Kunsill Ġenerali li aħna favur il-ħajja mill-bidu sa tmiem tagħha. Din hija ċarissima. Ġifieri jekk xi ħadd jaħseb li l-Partit Nazzjonalista m'għandux pożizzjoni dwar l-abort, hemm pożizzjoni ċarissima li aħna mhux kontra l-abort qed ngħidlek biex ikun iktar ċar, favur il-ħajja. Ġifieri mhux li noqtol biss fil-ġuf tal-omm. U jekk hux ċellola jew le, imma anke jekk int anzjan irid noħsiebek u ma noqtlokx biex forsi nirtek. Jew forsi għandek il-proprjetà noħodha jien, jekk qtil. Jew jien intik id-droga ġurnata wara l-oħra u ħajtek qed tispiċċa fix-xewet noqtlok bil-mod il-mod, anke dak huwa qtil. Imma aħna favur il-ħajja il-ħin kollu. U jiena għamilta ċara u nerġa' nagħmilha ċara. Jiena David Aġus, anke jekk il-Partit Nazzjonalista ma noħolhomx li ssir. Imma anke jekk il-Partit Nazzjonalista xi darba jkun favur, jien dejjem ħankun kontra. U jekk tiġi qudiemi, jiġi qudiemi fl-Unjoni Ewropea u qed ngħidha on record hawnhekk u għatta postijiet oħrajn ħalli nkun ċar, jekk tiġi qudiemi liġi li tkun xi tkun u li tmess mal-ħajja, jien sa nivvota favur il-ħajja dejjem. Anka jekk ikunu għax x'jiġrilek, x'jagħmlulek ġeneralment Malcolm, idaħlulek numru ta' affarijiet oħrajn fil-qalba tagħha. U din ikun irridu nispjegawha lin-nies, u rridu naħdmu qabel biex dawn l-affarijiet ma jiġrux. Ma jibqgħux isiru Ma jibqgħux isiru. Għaliex? Għax jew nitkellmu fuq abort. Mhux hekk. Jew nitkellmu fuq it-tazza. Kif taqqad lit-tazza li għandi bżonna t-tazza Malta għax fiha l-ilma. U jekk ma nħux l-ilma jien immut. Imma kif taqqadhom li flimkien daw it-tnejn? Din mod u din ieħor, din favur u din kontra. U allura naħseb li anke hawn irridu konna kandidati u mbagħad wara li jsiru membri tal-Parlament Ewropew li jkollhom il-valuri li anke jwasslu għal dak li għadlek anke qabel dik importanti il-ħsieb soċjali Ewropej li jekk mhux se jkollna mill-bidu sal-aħħar ħsieb wieħed il-bniedem fiċ-ċentru tal-politika tagħna u l-bniedem minn qabel ma jitwielet sa wara li jmut jibqa' dejjem importanti, il-bniedem ikun tal-liema kulur ikun, il-bniedem ġej minn fejn ġej għandna l-importanza tal-bniedem, jekk mhux ħanaħdmu dik, allura nitilfu l-valuri. Jekk nitilfu l-valuri mbagħad jgħidu xejn mhux xejn, u mbagħad jiġu l-bdiewa bil-bdiewa l-bdiewa jispiċċaw nippurtaw minn barra. U hija billi aħna ikollna sitwazzjoni fejn mhux qed intuhom il-pagi biżżejjed il-ħaddiem. Mhux ġorta, inġibu l-barranin oħrajn, inġibu jiġri għax ma jkollniex valuri, ma jkollniex prinċipji sodi. Punt ieħor ukoll li qed jiġi diskuss ħafna fl-Ewropa huwa dak tal-freedom of speech. Niftaħru ħafna li hawn il-freedom of speech, però u saru progressi, però issa tonna tinqeleb daqsxejn il-folja, jisu dawk li riedu ċertu drittijiet ġieli, issa jużaw huma li jridu ċensura fuq ħadd ieħor u hekk hemm bżonn nibagħtuhom il-ħabs biex ma jitkellmux minn forsi fuq reliġjon, minn fuq immigrazzjoni, fuq kollox. Inti temmen li l-bniedem għandu dritt jibqa' jitkellem u mhux jibża kif diġà qed naraw anke f'Malta u ċertu forsi postijiet fl-Ewropa li bniedem jispiċċa l-ħabs jew tiċċensurah. Iċ-ċensura diġà qed narawha folderi fuq il-PBS narawha b'mod regolari. Ħabba forsi l-politika, imma anke eżempju jkun hawn nies li jemmnu f'ċertu valuri, dawet jgħidhom ismintom antikwati, ma tistgħux titkellmu. Ma taħsibx dak huwa ħażin ukoll. Sakemm dak li tkun qed tajt ma jġibx u ma jkunx hate speech, jiġifieri li inti qed tinstiga l-mibeda, inti qed tinstiga lin-nies biex lil Malcolm iweġġawh, inti qed tinstiga biex fil-pajjiż ikun hemm il-vjolenza, inti qed tinstiga fil-pajjiż biex ikun hawn il-qtil u l-problemi. Sakemm naħu dik barra, mhux hekk dekoll. Għandi kollok dritt tal-espressjoni. U żgur aħna dik li waħda mill-iktar affarijiet li meta kont żgħirien u int iġġilidna u ħdimna għalihom. Jiena l-ewwel slogan li daħal ġo moħħi fil-politika kien xogħol. Ġustizzja u libertà. Libertà. Il-professur Guido De Marco, il-libertà l-ewwel u qabel kollox, ma nifx tiftakru l-arma tal-persważjoni. Illum għandek il-TFM li ċensura f'Malta.
Jiena kieku mhux għax nitkellem u mhux għax ikolli okkażjoni bħala deputy speaker li nitkellem, qatt ma naħseb ma jiġi rapportat bħala shadow minister ta' xi ħaġa. Ġifieri għalihom l-isports pereżempju li jiena shadow tal-isport ma jeżistix. Jiġifieri jkun hemm okkażjonijiet fejn ikun hemm il-Ministru preżenti, iġibu l-Ministru u l-Oppożizzjoni xejn. Issa għandna kollha ċensur oħra fuq il-President tal-Parlament Ewropew. Jiġifieri jekk tagħmel xogħol għall-President tal-Parlament Ewropew għax hija Maltija ma nirrapportawx. Għax hija kandidata. Allura. Jiġifieri jekk inti ikolli jiena Deputy Speaker, ma nibqax Deputy Speaker għaliex jiena kandidat. Jiġifieri. Inti trid tagħti lil persuna dak li hu tagħha mingħajr ma teseġera. Mingħajr inti ma ovvjament tabbuża. Ma naħsibx li jekk inti tirrapporta x'tagħmel il-President tal-Parlament Ewropew biex jagħmel id-Deputy Speaker ikun ifisser li qed tiddiskrimina kontra ieħor jekk il-ħadd ieħor waqt li hu jagħmel xogħol u inti tirrapporta wkoll. Il-bilanċ. Mhux jażlu. Il-bilanċ. Ġifieri jiena naħseb li jekk taraw l-aħbarijiet tal-PBS fit-8 gvern jaslu 8:30, forsi xi ħaġa tal-Oppożizzjoni, forsi xi ħaġa ta' xi partiti oħrajn. Ma dak dejjem kosta jien għamilt żmien nanalizza l-aħbarijiet tal-PBS. U għamilna rapport bil-minuti u wassannieh qudiem il-qorti. Erbaħni għall-kawża. Billi terbaħ il-kawża. In-nies xorta qegħdin jiġu u jingħataw ħinijiet twal ta' propaganda tal-gvern. Xara bank, spiċċa, Bondi Plus, tajjar, xejn, x'inhu diskussjoni għandek, programm forsi wieħed. Nofs wieħed. Imma bir-rispett kollu, ejja wkoll allura insostnu naraw is-sorra tajt li hemm is-social media daw it-tip ta' programmi illum in-nies jaraw bil-mobile f'idejhom u kważi qas jiftħu it-television tal-istat jew il-programmi politiċi imma rridu naraw li isma' is-saħħa tal-flus ta' gvern u ta' partit ma taħkimx u ma tifgax il-vuċijiet. Mela, ixxi oħra li ovvjament qed tolqot l-Ewropa kollha inkluż il-Malta. Hija l-gwerra li hemm ġewwa l-Ukrajna u issa reċentament ukoll dik ta' Gaza. Ekku. L-Ewropa għadet tibgħat biljuni ta' euro l-Ukrajna għavolja jidher mill-aħħar news tista' tgħid li kważi impossibbli li jirbħu. Enti, però ġejt akkużat mill-wan li trid tibgħat il-Maltin u lill-uliedek għall-gwerra. Enti, vera tridek jew dina spin. U taħseb li l-Ewropa hemm bżonn tpoġġi naqas qajja mal-art u terġa' kif kienet oriġinarjament taħdem għal paċi flok noqogħdu. Ħanibdew minn hawn. Ħaġa jiena l-tfal mhux tiegħi, it-tfal ta' kull wieħed waħda minna jien ħdimt biex illum qegħdin parti mill-familja Ewropea. Li kien għal ħadd ieħor it-tfal tagħna li marru jistudjaw barra, it-tfal tagħna tfal Maltin u Għawċin li huma gburin li jistejħu Ewropej, kieku jien ma kontx parti mill-movement IVA biex nitlu fl-Unjoni Ewropea ma ħadd ieħor, li kieku jien ma għamilx il-programm referendum biex nitlu fl-Unjoni Ewropea, kieku jien ma ħeġġitx lill-partit biex inkomplu nissaħħu flimkien anke wara tlifna l-elezzjoni tan-96. Ma ninsewx, għajna sejrin fid-direzzjoni tal-Unjoni Ewropea. Kieku jien ma kontx wieħed minn dawk u ngħid għandek raġun titkellem. Imma kombinazzjoni l-persuna li kont miegħu f'dak il-programm laqas kien twielet. Naħseb meta jien kont qed niġġieled biex pajjiżna ma jmurx fil-linja li rrid il-Labour Party li nkunu Svizzera fil-Mediterran. U jien meta qalli dakinhar fil-programm qalli minti trid li konna armata, iva, jien irrid li konna armata b'saħħet Ewropea, mhux biex tattakka, imma biex tiddefendi. Allura tibgħat il-uliedek għall-gwerra. Għat li jien irrid, iva jien irrid, ekkat, m'għandix problema ngħidha, li konna armata Ewropea bħal manna llum. Inhom diġà nibagħtu s-soldati tagħna għal Partnership for Peace. Mela dak it-tfal ta' min huma dawk? Mhux tal-Maltin li jmorru. U għandna argumenti kbar minn dak, Malcolm. Jekk inti id-dar tiegħek xi ħadd ħajjiġi jisraqilek, x'tagħmel? Tiftaħlu l-bieb. Tgħidlu jidħol israq. Ġifieri għandna l-Ewropa. U ħdej l-Ewropa hemm l-Ukrajina, u ħdej l-Ukrajina hemm ir-Russja.
u r-Russja tiġi attakkat l-Ukrajina, tista' għafem veru. Imma jista' jkun li hemmhekk tibqa' dejja u tiġi fil-bib tal-Ewropa, tal-Polonja. Jew xi ħadd jiddeċiedi jattakka l-Greċja, jew jattakka Ċipru, jew jattakka l-Malta. Aħna meta morna biex inħafru għaż-żejt u ġew jattakkawna, ma kienx hemm min jiddefendina. U allura jiena ngħid tajjeb li Malta tkun parti minn armata Ewropea biex inwettqu dak li twiedet l-Unjoni Ewropea li hija l-paċi. Biex ħadd ma jiġu jattakkana biex aħna konna d-difiża tagħna b'saħħitha. Jien hekk niġi biex jekk jiena ħallilu niġi biex nidħolok fid-dar tiegħek, imma int id-dar tiegħek għandek security fuq barra. Il-bieb Alla jbirku tal-ħaditu b'saħħtu. Għandek il-kameras lesti. Fuq għandek xi żewġ tankijiet biex hekk xi ħadd jattakka tiddefendi ruħek. Ix ngħid? Aħjar indawwar dem bimmur naħa x'imkien ieħor. Ħammur taħdejh. Ħammur nisaqer taħdejh, imma taħdejh armat ukoll. Taħdejh huwa parti mill-istess triq, parti mill-familja Ewropea. Mela ħammur fit-triq l-oħra. Le, triq l-oħra wkoll l-armata din hija Ewropa, aħna familja waħda, aħna naqbżu għal xulxin, it-triq tagħna taqbeż għal triq l-oħra Malta, taqbeż għal Ġermanja u l-Italja jaqbżu għalina. U jekk aħna żgħar, mill-iktar li ħajgawdi l-Ġermaniż għax ikollu l-Malta u l-Armata Maltija li taqbeż għal Ġermanja u li l-Ġermanja, Franza, l-Italja jaqbżu għal Malta. Mela, l-ewwel ħaġa li tfal tagħna ġid biss nixtieqlhom. U għalhekk irid li konna armata tajba, armata b'saħħitha li ma tiddependi mill-ebda politiku laqqas jekk ikun Amerikan. Għax jiena ma nafx. X'intenzjonijiet ikun hemm. X'inhu jkun hemm. Mela li l-Unjoni Ewropea tkun u jkollha id-difiża tagħha b'saħħitha, dik l-ewwel ħaġa importanti. It-tieni, in-nies fl-armata tagħna gawdew minn fondi Ewropej. Jiġifieri biex rajna u kellna il-petrol boats. Min fejn ġibnihom il-flus? Ma kien hemm l-ebda ħadd li qal l-Unjoni Ewropea tinix flus tal-Ewropa biex nagħmlu dak boat. Għax dak gwerra, dak imorru niġġieldu bih. Le, dak nużaw biex niddefendu s-sajjida tagħna. Mela rridu li jkollna l-armata tagħna li jkollha il-petrol boats tajbin. Lill-pulizija tagħna ma ntuhomx revolver ta'. Revolver tispara bih. Sewwa, u jekk xi ħadd jiġi jsirqek, u jekk xi ħadd irid jiddefendi il-pajjiż da x'nagħmlu? Le, hemmhekk orrajt, mela rridu l-paċi, iva, imma rridu kunu b'saħħitna u preparati biex jekk xi ħadd ifettillu jiġi jattakka l-Unjoni Ewropea, isibna hemm biex niddefendu. Mhux biex aħna immorru nattakkaw xi pajjiż, qatt. Never. Imma li aħna bħala poplu Malti, moħħna jkun mistrieħ li għandna difiża soda, li għandna l-armata tagħna u nġibu flus mill-Unjoni Ewropea biex insaħħu l-armata tagħna, biex niddefendu l-ibħra territorjali tagħna, biex niddefendu l-sajjida tagħna, biex ikonna l-forzi armati ta' pajjiżna, l-pulizija tagħna, il-protezzjoni ċivili li jużaw fondi Ewropew biex ikunu b'saħħithom, biex jekk jiġi xi ħadd ħażin, jiġi xi ħallel, jiġi xi ħadd jattakkana jsibna b'saħħitna, allura hemmhekk I'm all for it. U serħu raskom li l-tfal tagħna, inkluż tiegħi, ġid biss nixtieqilhom għalkemm għandna diġà illum min qiegħed. Żgur le ma teżisti hu. Għax u stess irid fl-armata u stess irid imur biex jigżhom forza ta' paċi kif għandna ġo pajjiżi oħra. Mela, għalfejn taħseb l-nies għandhom jivvutaw lek f'Ġunju li ġej, l-aħħar domanda ovvjament li. Għax jiena David, ġifieri jiena jivvutaw li għax min jien. Jiena what you see is what you get. Ma bdilt qatt fil-verità. Hekk nafek dejjem u. Jiena ngħidlek jiena jekk inkun imdejja għax ġat li xi ħaġa ħataqrani Melkim, ħadd tkun taf. Però aktar importanti minn hekk il-prinċipju il-valuri tiegħi u l-mod kif jiena dejjem aġixxejt kienu dejjem hemm u kienu kostanti. U dejjem kont lejali lill-partit. Jiena ħdimt taħt Edifin Akadami, jiena ħdimt taħt Lawrence Gonzi, taħt Simon Busuttil, taħt Adrian u taħt Bernard. U dejjem għattilhom u kellimthom mhux jiridu jisimgħu, imma x'nemmen u nħoss jien. Anke l-żgħażagħ tagħna meta jiġu biex jiddibattu miegħi ċertu issues, they get David Aġus. Għax jiena għandi prinċipji u sakemm ma tikkonvinċinix b'mod ieħor. Maħjar. Anzi, nipprova jiena li konvinċi lilek biex inti timxi fuq din il-linja u naħseb meta jien kont ngħid dan il-pajjiż sar kollu xisu xejn mhu xejn.
bdejt ngħidha, n-nies issa bdew jirrealizzaw veru ta' xejn mhux xejn ta' dik xejn mhux kollox isu għaddej. Jgħaddi kollox. Għaddi kollox. Kont ngħid dak li hu tajjeb, ngħidlu tajjeb, dak li hu ħażin ngħidlu ħażin. U x'jiġifier kont faħħal il-gvern? Għaliex le? Jekk hemm xi ħaġa tajba, ma tistax tgħidilha ħażina, tista' tirranġa u mela le, hemm affarijiet li saru tajbin u nistgħu nirranġawhom u nagħmluhom aħjar fl-isport, hemm affarijiet tajbin u nistgħu ntejbuhom bix-xina li tkun magħluqa li inti naraw li ċiċċit ta' żwiemel jerġgħu jibdew isiru b'mod regolari u nirranġawlhom u mela m'hemmx. Hemm affarijiet ħsiena, korruzzjoni, l-qtil ta' Defni, nista' nagħlqu ħalna l-qtil ta' Jean Paul Sofija, nista' naraħali is-summit Albaniż ħalla 6 tfal ġo dan il-pajjiż. Issa ħanitkellmu għalih, ħanagħmlu inkjesta pubblika għalih, ħanaraw għalfejn li wara l-inkjesta pubblika li kellna ta' Jean Paul Sofija. Issa għandna sitwazzjoni fejn mhux Malti, imma bniedem. Bniedem, sa kemm Malti. Bniedem. Telef ħajtu reġa'. Issa Allah jbirek iċ-chairman jew is-CEO tal-irreżenja. Issa intaf kemm il-PQ għamilt fuq il-Building and Construction Authority. Jidħlu warawhom. Għaliex? Għax jienu ħażin ejja nirranġawh. Fejn sar tajjeb? Mela le. Ejja ngħidu din tajba jenkomplu nżidu fuqha fl-edukazzjoni, ma kienx idea tajba tal-Partit Nazzjonalista li jibni skola ġdida kull sena. Irridu nkomplu fuqha. L-imsejda twil, l-iskola fejn jien stess kelli l-primarja illa biex timbena u issir. Mamma mija, ux. Issa l-Clifton Green, mal-Ministru Edukazzjoni ngħidu, inti mill-imsejda wkoll, ejja, iċċaqalqu l-affarijiet ta' ma fadalux. Iġifieri jiena li nara tal-ħandaq l-iskola tajba l-iskejjel tagħna mixjin il-qudiem l-Università, Sixth Form l-Emcast, tajjeb fejn investu hemm. Imma anke l-isptar mela le għamilna fl-isptar. Imma għandna fejn nagħmlu iktar l-onkoloġija, l-qasam tal-kanċer. Taf kemm għandna x'nagħmlu. Iżda tajli għalfejn titkellem, qed nitkellem għax għaddejt minna tru missieri u tru Robert Arrigo li tmur hemmhekk u tara tbatija tan-nies. U biex missieri mar finalment l-onkoloġi, ma marx, kien hemm nies qabel oħrajn hux. Ma tistax inti jekk għandek 20 sodda jitfaqsu 40, tittibnihom dawk, iridu nkabru, iridu nżidu. U ħaġa oħra jekk nispiċċaw biha din għax importanti li ngħid anke f'dan il-programm. Insellem il-President ta' Malta, insellmela. Imma tlabta xi ħaġa il-President ta' Malta, Malkif, li naqtaw it-tallaba minn dan il-pajjiż. Mhux biss it-tallaba li konna fit-toroq. Dawk ukoll. Żdiedu. Qed jiżdiedu. Ġifieri tajt eżempju ċar fejn fil-belt uħdejn l-isptar talbuni l-flus in-nies, issa jista' jkun forsi għall-ikel, per jista' jkun forsi għad-droga wkoll, ma ħalli dik. Imma aħna għandna bżonn ġo dan il-pajjiż lil min juża is-servizz ta' Puttinu nagħmluh tal-lab. Lil min jgħid fid-dar ta' Providenza nagħmluh tal-lab. Lil min juża il-servizzi tal-Community Chest Fund nagħmluh tal-lab. L-tfal u tfal kollha kif ħat tagħmel l-ex-President l-Eċċellenza tagħha Mary Scolero Preka, tfal kollha din. Hemm bżonn tagħmel maratona. X'inhu s-suġġerimenti tiegħi? Is-suġġerimenti tiegħi li l-President flimkien ma' l-Ombudsman li huwa b'żewġ terzi mill-Parlament maqbul. Kummissarju tal-Standards li kemm ma qbilniex imma Kummissarju tal-Standards, l-Awditur Ġenerali, rappreżentant tal-Prim Ministru kap tal-Oppożizzjoni jew jista' jkun huma wkoll. L-Speaker flimkien mal-President u xi nies oħrajn li nażlu ipoġġu madwar mejda u jgħidu Puttinu, x'għandek bżonn? Darbjorn, x'għandek bżonn? Kemm jistgħu jitelgħu daw kollha? Kemm f'sena? Għall-ammont ta' miljun. 12 miljun. 15 miljun. Aħna għandna budget tal fuq minn biljun. Biljun. Ħanħallu l-dawn. Issa mhux qed ngħidlek Malcolm li jekk titqabad 50 euros u tmur jagħmel fil-Kwiet u għamel. Imma li noqogħdu immorru fuq it-televiżjon, jiena mmur jien immurhom kollha. Għaliex jiena nemmen li dawn qed jagħmlu ġid enormi, ġid kbir. Imma allura għandna nagħmluhom tal-laba, għandna noqogħdu ngħidu li persuna telha 40 darba l-Ingilterra biex tagħmel trattament ħaġa u ieħor. Irridu nirrispettaw lill-persuna. Irridu nbqgħu dak is-servizz. Id-dar tal-Providenza irridu ntuhom dak li għandhom bżonn. Ikonna dawn in-nies li aħna għandna fiduċja fihom
Jamlu l-om il-presentation u d-diemom jgħidulhom isma' jiena Puttinu, ara, dan huwa l-pjan tiegħi ta' 3 snin. Irridu nagħmlu diġà l-Ingilterra, għandna bżonn hekk, għandna bżonn hekk. Yes, no, naqqas żid, whatever. Ikunu pubbliċi tiegħek mhux qed ngħidlek. Ovvjament, le ma rridu bil-fuq. U dawn in-nies, il-President, flimkien ma' dawn in-nies tajt isma' dan il-kumitat qabel li dawn jingħataw 2 miljuni, dawn 1.5 miljun, daw hekk, daw għandhom dan il-programm. U naħseb jekk nibdew immexxu din, nirpu żewġ affarijiet malkim. Wan li naħu tal-laba minn dan il-pajjiż. U tu li da jkollna. U din hija secondary imma naħseb importanti daqs l-ewwel waħda. Li ċertu nies ta' livell jiltaqgħu ma' xulxin. Lill-President tpoġġi f'mejda ma' President, il-kap tal-Oppożizzjoni, l-Speaker, il-Prim Imħallef, għaliex le, il-Kummissarju tal-Standards, l-Awditur Ġenerali, l-Ombudsman. U fuq din il-mejda dawn jaslu, issa jiena nemmen li jekk din isseħħ minn di li kulħadd jibda jitkemmi tajba. Nistgħu nagħmlu ħafna affarijiet oħrajn. Proset. Mela, nirringrazzjak David tal-li kont magħna u nawguralek għall-elezzjonijiet u jekk alla jrid nerġgħu nintaqgħu wkoll forsi. Issa ngħidlek kemm ħadd ivvota. Ma nistax. Ma tistax, sekret. Issa ma nistax. Mela, nirringrazzjakom tal-li kontu magħna llejla u nħeġġixkom biex tarawna l-ġimgħa d-dieħla. Grazzi ħafna.